Twissija ċara teddit f'diskors mimli attakki ebda sens ta' rimors għal fatt li l-Labour mar kontra r-rieda tar-residenti tal-Gargur. Però il-messaġġ tiegħi huwa wieħed uqogħdu attenti. Din kienet it-teddida fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista meta Ġus Saliba bħala deputat mexxej tal-Labour indirizza l-Konferenza Laburista li tlaqqet din il-ġimgħa, konferenza li kienet qed issir fl-istess jiem li fihom il-Labour sera il-Kunsill tal-Gargur. Bellik sa Ġus Saliba jwissi li din l-istess manuvra politika ta' fissir f'kunsilli oħrajn fejn in-nies ivvutaw b'mod ċara l-Partit Nazzjonalista. Illi kapaċi jkollhom ukoll riperkussjonijiet fuq il-maġġoranzi illi għandu l-Partit Nazzjonalista fuq bażi lokali. Robert Abela minnaħa tiegħu għażel li jaħsel kompletament idejh minn dan is-suġġett u f'diskorsi li wassal miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ma lissinx kelma waħda dwar il-Kunsill tal-Gargur u l-mod li bih il-Labour ħata fil-poter f'din il-lokalità kontra il-vot ċar tan-nies li jesprimew ruħhom fl-elezzjoni tal-Kunsilli anqas minn sena ilu. Intant waqt din il-konferenza tfaċċa l-eks Ministru Laburista Chris Cardona, il-politiku li bħalissa qed jissemma ripetutament fil-ġuri dwar il-qtil tal-avukat Kirkop u l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja.